Amo Frank wieġeb mhux ħati tal-qtil ta' Kwabena Kiere li seħħ il-ħamis li għadda fi triq it-Tiġrija l-Marsa fiż-żona qrib il-pont il-ġdid ta' bejn il-Marsa u l-Ħamrun. Iż-żagħżugħ mill-Ghana li għandu 25 sena inżamm arrestat wara li ma saret ebda talba l-ħelsien mill-arrest. Amo Frank Kwaku tresaq il-qorti is-sibt wara nofsinhar wara li kien arrestat mill-pulizija ftit ta' sigħat wara d-delitt li fih Kiere ta' 23 sena allegatament inqatel b'numru ta' daqqiet ta' sikkina. Il-pulizija konfermat li fl-argument intużat sikkina u li l-kawża tal-mewt tar-raġel kienu l-ġrieħi li sofra permezz tal-istess arma. Il-vittma kellu 3 feriti konsistenti ma' daqqiet ta' sikkina. Il-prosekuzzjoni quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello tmexxiet mill-Ispettur Kertzara li fix-xhieda tiegħu spjega dak li ġara l-ħamis fil-għaxija. Zara spjega li meta waslu fil-post sabu l-vittma li kien għadu kemm sofra xi daqqiet u hemmhekk bdiet it-tfittxija għall-aggressur. Minkejja li l-allegat qattil skont il-pulizija ammetta li wettaq il-qtil fil-qorti xorta wieġeb mhux ħati. Dan huwa l-ewwel omiċidju ta' din is-sena.